It-tfal awtistiċi se jkunu jistgħu jużaw grounds f'diversi skejjel madwar Malta u Għawdex matul ix-xhur tax-xitwa. Is-Sinjura Michelle Muscat u l-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo spjegaw li din hija estensjoni ta' inizjattiva li tnediet f'Lulju li għadda li permezz tagħha grounds tal-iskejjel statali ta' San Pawl il-Baħar, Ħattart, Marsa Xlokk u Is-Sannat saru aċċessibbli fil-għaxijiet għat-tfal bl-awtiżmu. Il-mara tal-Prim Ministru Michelle Muscat li hija chairperson tal-Assoċjazzjoni Maltija l-Ġenituri ta' tfal bl-awtismu iddeskriviet il-bżonnijiet tal-ġenituri li għandhom uliedhom bil-kundizzjoni tal-awtiżmu bħala priorità. Fil-fatt dan il-proġett li għamilnieh b'esperiment fis-sajf irnexxa ħafna, l-iskejjel li kellna fis-sajf kienu jiġu utilizzati mill-ġenituri fil-ħinijiet sewa fil-weekends sewa fl-għaxijiet. Għax joffru ftuħ sejf għat-tfal, fejn dawn tfal jistgħu jiġru jimirħu mingħajr ma ħajkunu qegħdin f'danger li jintlaqtu minn karozzi li jaqbżu ċnut dan l-affarijiet kollha u għalhekk il-ġenituri anke huma stess tant għandhom bżonn ta' ħin għalihom infushom biex jekk wkoll isibu ftit tal-mistrieħ. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fl-iskola primarja ta' Ħattart, is-Sinjura Muscat ħabbret li din is-sena l-kartolini tal-miliet mingħand il-Prim Ministru se jkunu ddisinjati minn tfal awtistiċi. Stiednet li tfal kollha li jridu jipparteċipaw biex jissottomettu xogħolhom sal-aħħar jum ta' dan ix-xahar. Kull xogħol artistiku se jkun esibit fil-Kavallier ta' San Ġagbu f'Novembru, filwaqt li se jintgħażlu 6 disinni għal fuq il-kartolini tal-Prim Ministru. Is-Sinjura Muscat stqarret li l-perċezzjoni tan-nies dwar l-awtiżmu qed tinbidel, iżda fadal ħafna x'isir. Min it-tfal l-oħrajn u l-ġenituri l-oħrajn jifhmu wkoll li xi kultant ma jkunux ġudikanti fuq dawn it-tfal. Jiena waħda mill-istejjer li dejjem laqtitni kienet ta' dak it-tifel li kien bl-awtiżmu li daħal f'dan l-istabbiliment tal-ikel kellu l-ġuħ sakemm il-ġenituri tiegħu qegħdin jixtru dan qabad ikel ta' ħadd ieħor u beda jieklu. Għal min ma jkunx aware li dat tifel għandu l-awtiżmu, dak it-tifel huwa label bħala mqareb mal-edukat. Għal min jaf li dak it-tifel għandu l-awtiżmu jifhem mbagħad iċ-ċirkustanzi u anke x'ġib magħha storja bħal dik. Il-grounds tal-iskola primarja ta' Ħaddingli l-Imġar, Marsa Xlokk, Ħattart u Is-Sannat se jiftħu nhar ta' ġimgħa mill-5:30 sa 8:30 ta' filgħaxija, is-Sibt mis-2 sal-5 u l-Ħadd u festi pubbliċi mill-10 ta' filgħodu sal-5 ta' filgħaxija. Il-ground tal-iskola primarja tal-Fgura se jkun aċċessibbli fil-ħdud.